Ex-direttur tal-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar Stephen Farrugia stqarri li taħt gvern nazzjonalista l-intħil politiku f'deċiżjonijiet ta' nfurzar kienu ħaġa ta' kuljum. Deċiżjonijiet ta' nfurzar jittieħdu mill-MEPA kontra dawk li abbużaw mill-ambjent. Farrugia serva ta' direttur sal-2004 llum huwa President tal-Kamra tal-Periti. Kuljum kelli intħil, il-kwistjoni hija kif ħadd tiddilja ma' dak l-intħil u naħseb din hija s-sigriet kif anka l-awtorità llum tista' tipprogressa f'dal-ambitu tal-enforcement. L-intervent ta' Stephen Farrugia sar fuq il-programm Time Talk fuq Television Malta. L-ex-direttur tal-ippjanar tal-MEPA stqar li gvern laburista qed jinċentiva lil min jixtieq jaħdem b'mod onest. It's one of the strong points anka tal-amministrazzjoni tal-lum vis-à-vis il-MEPA li ikolla strong relationship mal-politikant politiku li qed jamministra wkoll li ikun hemm protection ta' dak il-persuna, ċoe political backing ta' dak il-persuna li qed jipprova jagħmel xogħlu. Saħansitra stqar li kien ikun hemm elenku tal-liema avviżi ta' nfurzar il-MEPA kellha taġixxi fuqhom u li ma kellhom jiġu injorati għal raġunijiet politiċi. Kien ikollna lista ta' dawk li għandna morru u dak li m'għandniex imorru. Intant fi stqarrija mhux tas-soltu, l-avukat tal-kumpanija Polidano Brothers qal li għaddej xogħol ta' riġenerazzjoni fl-eli il-instab li kienu kontaminati bis-siment. F'Novembru illi għadda, l-istess Polidano Brothers kienu kostretti waqqgħu il-bini illegali tagħhom fil-kumpless Monte Cristo f'Ħal Farruġ.